Il-kumpanija Kanadiża Zenabis permezz tas-sussidjarja tagħha Zenfarm Limited irċeviet il-liċenzja tal-kannabis mediċinali mill-awtoritajiet regolatorji Maltin. Skont il-qafas regolatorju Malti, din il-liċenzja hija l-aħħar rekwiżitt biex il-kumpanija tibda topera f'dan il-qasam. Dan ifisser li din il-kumpanija bil-liċenzja Maltija tista' tibda tesporta lejn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Bil-Ġermanja huwa l-aktar suq prominenti fil-mira ta' din il-kumpanija. Zenabis għandha ftehim ma' klijent fil-Ġermanja biex tipprovdi minn tal-inqas 500 kg ta' kannabis mediċinali fis-sena. Għal dan il-għan minn din is-sena din il-kumpanija se tirċievi sa 300 kg minn Zenabis fil-Kanada. Din il-kumpanija li għandha l-kwartieri ġenerali tagħha f'pajjiżna mistennija tvara wkoll prodotti tal-kannabis mediċinali għad-distribuzzjoni fis-suq Malti u mistennija tidħol ukoll fis-suq Pollakk mill-bidu tas-sena d-dieħla. Permezz ta' din il-kumpanija, il-Gvern qed jassigura li jkun hemm l-aħjar standards possibbli biex il-prodotti mediċinali ikunu tal-ogħla livell. Din l-aħbar ġibdet l-attenzjoni tas-sit internazzjonali Bloomberg. F'Diċembru tas-sena l-oħra, l-Awtorità Maltija għall-Mediċini ħarġet ukoll liċenzja għal produzzjoni tal-kannabis mediċinali lill-kumpanija Kanadiża Aphria. Intant, ix-xahar li għadda, il-kumpanija Iżraeljana Tech4Ken ħabbret li se tistabbilixxi l-ewwel startup Ewropew f'dan il-qasam f'pajjiżna.